Per eżempju, waħda mill-affarijiet meta jiena neħomi qattus nagħmel speċi ta' interview li nistaqsi mistoqsijiet. Isma' l-minu l-qattus u jekk tgħid lill-kitten irridu għan-nanna. U ngħidlek in-nanna kemm għandha żmien, ġieli jgħidu l-nanna għandha 50 mela she's still young, tajjeb tista' tuħu kitten. In-nanna għandha 80. U mbagħad nistaqsi in-nanna għandha enerġija l-kitten. U iwa, ma kitten żgħir mhux problema. Jekk in-nanna, għax imbagħad mhux ħanejdilek in-nanna tiġi nieqsa, jekk in-nanna tidħol ġo sptar, min ħajjieħdu l-kitten li jkun ġi qattus issa? Nerġa' nġibulek lura. Xiex, ġifieri jekk jien aħħom jgħid 200 qattus f'sena u jiġu 100 minnhom lura, x'ħan nagħmel jien? Jiena ġo appartament noqgħod. Tista' tispjegali però għax il-beħ spjegajt l-sistema tal-fostering u għal-bidu ma stax nifhem għalfejn fostering mhux sempliċement adoption. Tista' tispjega naqra kif taħdem is-sistema per eżempju jiena bħalissa għandi 2 mommy cats id-dar li għandhom 10 kittens. Sewwa, mela daw qegħdin foster dandi. X'in inti il-kittens jilħu 8 weeks. Mela dawk jiġu homed. Bħalissa din foster dandi u mbagħad jiena ħaneħħomhom lil nies li naħseb li jkunu good families. Sewwa. Il-qtates ġew minn barra. Għandu waħda minnhom qas tista' tersaq lejha, she's very ferry li ġifri tattakka malli tersaq. Mela dik ninjuterja u back to the colony. Meta tkun qattusa friendly, ġieli nippruvaw neħħomjawha. Jekk di tkun toqgħod id-dar. Għax ġieli jkunu friendly imma ifittxuh barra, l-istint tal-li niġri barra qiegħed hemm. So, meta jkunu li jqogħdu d-dar nippruvaw neħħomjawha. Normalment ma xi kitten minn tagħha. Sewa. Issa, jien għandu another X'inhi raġuni li ma kitten minn tagħha tibdaw tul ħajjithom. Just biex inti, per eżempju, n-nisu ikunu iktar iridu kitten, allura ngħidlek uħu l-mami miegħu. Buy one get one free speċi. Speċi ta' għamel għatta karità. Imbagħad għandi 11 cats oħra mami cats li qegħdin foster dan different fosters. Per eżempju, inti tgħidlin għandi kamra fid-dar ma nużaħħiex, ngħidlek mela ħantik recovery cage kbira. Żomm il-qattusem, twellet, naraw li l-kittens ikunu okej, neħħomjawhom li l-qattusa ninjuterja back to the colony. Sewa. Sewa, ġifieri, bażikament il-fosterers ħafna midrabi jgħidulek isma' ma tittina l-ikel għax il-kitten food huwa wis expensive. Fair enough, imma inti qed toffri dar, qed toffri kamra għal din il-qattusa. Ġieli l-qattusa tkun friendly u jgħidulek ħanħalliha ġol kamra mingħajr il-cage. Tajjeb, mela tista' tagħmilha x'mhux se taħbilek il-babies, ħadkun approachable ħafna. Xi ħaġa oħra. Financially, kif inti? Ma tistax inti għandek jekk xorti għandek biex tgħix inti u ġġib pet. Il-pet bħat tfal jinqalalu il-vet l-ikel tal-qtates u l-klib ola immens. Jekk inti tgħidlu le inti ikel cheap jew ikel minn tagħna, mela most probably ħażżur il-vet iktar ta' sekwit. Ġifieri ma tistax. Eżatti, ġifieri inti jekk financially m'intix stable, l-aħjar ma ġġibx pet. U xi ħaġa oħra, inti toqgħod ġo rented apartment, jekk iva. Il-landlord tiegħek jaċċetta? Mhux iġġibu mbagħad jgħidlek isma' ħin ma rridx qtates jew klibta fil-flat tiegħi u terġa' tgħidli ma rridux. Xi ħaġa oħra, jekk inti ħad titlaq mill-pajjiż, illum għandna ħafna barranin Malta u ħafna minnhom ikunu jixtiequ jadottaw. Ma tistaqsihom isma' jekk ħad titlaq mill-pajjiż, se jsir mill-pett? Lesta li tagħmillu passaport u tieħdu miegħek xejn kbir, m'għadix xi ħaġa ta' out of this world biex tuħu qattus mkelb miegħek barra minn Malta. U jkun hemm min jgħidlek le, u jkun hemm ħafna jgħidulek iva ta' nieħu. Però r-realtà x'inhi? Meta once li jgħidulek iva. Ara, tinduna inti u titkellem magħha x'tip ta' feeling ħatieħu. Iva, ġili jkun hemm min jiġi wara x'jiena dejjem ngħidulhom jekk ma tridux iktar il-qattus anke jgħaddi sena sentejn, ġibu lura għandi. No problem. Ġili Iva jkun hemm barranin li jgħidulek jiena ħanitlaq u ma nistax nieħdu sejra l-Ingilterra u biex iddaħħal qattus jew kelb l-Ingilterra iktar diffiċli, iktar expensive. Ta' dwejja. Kelli ħabib li kien jipprova jieħu l-kelb l-Awstralja u kienet ikkumplikata ħafna l-Awstralja. Probabbli li l-Ewropa hija ħafna iktar spiex ta' Iva, much easier. Faċilitata u minħabba l-free movement dak bid-Derek meets. Not here where? If not here where? Ija, so, alright, mela,
enerġija, flus, jekk toqgħodx renditu apartment, u jekk għandek xal qalbek il-figorini u il-figorini u dal-affarijiet. Sofan, eżatti. Hemm xi ħaġa oħra li wieħed irid jikkonsidra qabel jeleġġi jekk jieħu xpet jew le? Importanti li ma tħallix il-qattus tiegħek fil-qatates l-iktar. Roaming about, pereżempju, fuq il-bjut. Għalfej? Forsi n-nejber jixtieq iżomm l-ammorini fil-washroom. Għalfejn għandu l-qattus tiegħi jmur hemmhekk u jdejqu. Jagħmel ħelba jew il-qattus tiegħi ħajsib way out li jmur fit-triq tad-karozza u t-tajru. So dik ma nkunux irridu li joħroġ idur kif kienu qabel il-qattus imur idur biex jagħmel pipi fejn irid u jerġa' jiġi lura. Mela tlaqna?